Il-kap eżekuttiv tal-PBS Mark Sammut qed jaqla żewġ pagi għall-istess kariga. Dan hekk kif huma qed jingħata paga għal fatt li huwa kap eżekuttiv u paga oħra li sempliċiment imexxi l-laqgħat tad-diretturi. Artiklu ppubblikat minn The Shift News vela li Mark Sammut ingħata din il-kariga mill-Prim Ministru Robert Sabela war li dan ma kellu l-ebda esperjenza f'dan il-qasam. Fl-istess żmien li Sammut ingħata din il-kariga huwa kien qed jirċievi direct orders mill-Ministeru tas-Saħħa għan-negozju tiegħu personali. Barra minn hekk huwa qed jitħallas 26,000 euro oħra fis-sena bħala pagament addizzjonali għaliex sempliċiment imexxi l-laqgħat tal-bord tad-diretturi fil-PBS. Dan kollu jfisser li Sammut idaħħal il fuq minn 130,000 euro fis-sena minn żewġ pagi għall-istess kariga fih dan il-PBS. F'kelma waħda, dan għandu paga ta' kważi 11,000 euro fix-xahar. Din l-informazzjoni ġiet żvelata minn dokumenti li akkwista The Shift News bis-saħħa tal-għad dwar il-libertà ta' informazzjoni. Dan għaliex għal sentejn sħaħ Sammut irrifjuta li jippubblika dawn id-dokumenti. Tantu hekk li huwa fetaħ kawża fil-qorti li qed tħallas għalija l-PBS sabiex jargumenta li din l-informazzjoni għandha tibqa' privata. Din il-kawża qed titmexxa mill-avukat tal-PBS Mark Vassallo, l-istess avukat li qed jiddefendi lill-ex Chief of Staff Keith Schembri fuq akkużi kriminali. Barra minn hekk, Vassallo huwa wkoll segretarju fil-bord tal-PBS. Dan minkejja li fl-istess waqt ta' kull sena l-PBS qed jitlef miljuni ta' euro, anke meta qed jingħataw 6 miljun euro mit-taxxi tal-poplu Malti wawċi sabiex ikunu jistgħu jkomplu joperaw. Meta Mark Sammut kien mistoqsi minn The Shift dwar dan id-dħul addizzjonali, huwa ma ġustifikax ruħu u lanqas ma qal kemm il-darba dan il-bord qiegħed jintaqa' fis-sena. Sorsi fih dan il-PBS esprimew ma' The Shift li dawn il-laqat naqsu minn kemm ilu li Sammut ġie inkarigat f'dan l-irwol propju mill-Prim Ministru Robert Sabela. Apparti dawn il-pagamenti mant il-PBS, Mark Sammut huwa wkoll chairman fil-kumpanija Malta Air Travel, linja tal-ajru tal-gvern li nfetħet mill-ex Ministru Konrad Mizzi. Intant rapport riċenti żvela li Sammut u l-kumplament tal-bord tal-Malta Air Travel kienu qed iħallsu lilhom infushom aktar milli suppost. Iżda minkejja dan kollu, il-gvern immexxi minn Robert Sabela għadu ma ħa l-ebda azzjoni f'dan il-konfront.